Il-Gvern għandu jirtira l-liġijiet tal-ippjanar u jippubblika white paper hekk iddikjaraw fi stqarrija 10 qdiet ambjentali li qed jibqgħu jinsistu li l-preżentazzjoni ta' dawn l-abbozzi saret b'mod diżonestu għarriqi tant li l-Gvern prova jgħaddi malajr liġi li għandha lan li teqret kważi kull salvagwardji eżistenti fil-qasam tal-ambjent u tal-ippjanar filwaqt li tnaqqas b'mod serju id-dritt tal-pubbliku li jappella. L-NGOs qalu li minkejja l-Gvern kien imġier jipposponi d-dibattitu parlamentari sakemm jerġa' jiltaqa' wara s-sajf, it-teddida tibqa' reali ħafna peress li l-abbozzi għadhom ma ġewx irtirati. Bil-Partit Nazzjonalista diġà ressaq mozzjoni fil-Parlament biex jiġu rtirati dawn il-liġijiet tal-ippjanar, mozzjoni li l-qdiet qed jappoġġjaw. L-NGOs qed jinsistu li l-abbozzi preżenti b'mod partikolari l-abbozz li jemenda l-att dwar l-ippjanar tal-iżvilupp ma jistgħu qatt jiġu konsidrati għaliex jagħtu seta' bla kontroll l-awtorità tal-ippjanar u jwittu triq għal mewġa ta' żvilupp distruttiv. Fi stqarrija l-qdiet wissew li jekk dawn l-abbozzi perikolużi tal-Gvern ma jiġux irtirati ser jiskalaw il-kampanja tagħhom biex iwaffqu dak li sejħulu kolb ta' stat mill-iżviluppaturi dan fil-waqt li ħeġġew lill-pubbliku sabiex iħejjiruhu għal ġlieda li ġejja.